L-Arċikonfraternità tas-Santissimo Rożarju tal-Knisja Dominikana tal-Birgu qed tesibixxi l-vari li fadal minn setta vari tal-ġimgħa l-kbira li kienu qed joħorġu f'purċissjoni mill-istess knisja f'jum ħames ix-xirka filgħaxija. Dawn il-vari li kienu saru fl-1750 kienu ħarġu purċissjonalment għall-aħħar darba fl-1860. Fil-Knisja tad-Dominikani fil-Birgu One News intaqa' mal-Pirjol Dominikan Aron Zara li spjega magħna li raġuni għaliex dawn il-vari ma baqgħux inħarġu mhijiex ċara għaliex l-arkivju tal-Fradellanza kif ukoll tan-Nunzjatura tal-Birgu kienu intradmu fit-tieni Gwerra Dinjija. Il-Pirjol Dominikan spjega li ċertu vari nbiegħu filwaqt li oħrajn kienu intilfu waqt it-tieni Gwerra Dinjija. Il-monument u l-aċjomu u d-duluri huma neqsin. Jingħad li l-aċjomu l-istatwa tal-Eċeomo u l-monument kienu ntradmu fit-tieni Gwerra Dinjija u l-istatwa tad-dulur kienet imbigħa lil xi ħadd Fortunato de Bono u ma nafux illum eżatt fejn qiegħda din l-istatwa. Il-Pirjol qal li l-ġbija tal-Lurd hija proprjetà tal-istess Arċikonfraternità filwaqt li l-var tar-Redentur tkun fil-Knisja Dominikana tal-Birgu matul is-sena kollha. Intant, il-var tal-Veronika kienet imbiegħet mill-Arċikonfraternità lill-Bażilika ta' San George Tawdex u ġiet misselfa għal din esibizzjoni speċjali. Biex issa wara 160 sena, il-var li fadal inġibu lura flimkien fil-Knisja tal-Nunzjata fil-Birgu. Hekk din hija esibizzjoni unika li qed issir ta' darba f'din il-Knisja, hekk inħeġġu l-pubbliku biex jiġi iżura, kif ukoll infakru dawn iġbijat jgħinuna niftakru fil-misteru tas-salvazzjoni tagħna li Kristu bata lina imma rxoxta rebaħ fuq il-mewt biex aħna wkoll nakkwistaw ħajja il-ħajja wara l-mewt fis-saltna tal-Alla.